Matul il-jum tal-ħadd fi Pjazza La Vallette fil-Belt Valletta saret wirja ta' karozzi u muturi statistiċi Taljani fejn kien hemm preżenti numru ta' organizzaturi, parteċipanti u membri mill-pubbliku li attendew għal din il-wirja. Din il-wirja kienet organizzata minn The Lions Club imdina Malta Host b'kollaborazzjoni ma' The Classic Fiat 500 Group Malta, Malta Moto Guzzi Club tal-2009 u il-Vespa Club Malta Bris il-Caritas Malta. Net News kien preżenti għal din il-wirja fejn tkellimna mal-President ta' The Lions Club imdina Malta Host, Judith De Bono, illi saħqet fuq l-importanza ta' din il-wirja ta' karozzi u muturi statistiċi għal-karità. Qegħdin niġbru għal-Caritas dal flus kollha li qegħdin imorru, qegħdin niġbruhom għal-Caritas biex nixtrulhom 9-seater van, għandna bżonn niġbru biktar flus u dejjem nagħmlu mill-aħjar kemm jiena u l-membri kollha tal-klabb tagħna. Kellimna wkoll ma' Caroline Bezzina, waħda mill-organizzaturi ta' din il-wirja illi spjegat lan ta' din l-eżibizzjoni. It takes a lot, imma meta tħabbat fuq il-bibin ta' dawn in-nies li huma tant entużjasti fuq il-karozzi tagħhom u l-bikes tagħhom u jiġu biħġarhom, għalina sodisfazzjon kbir ħafna. Net News tkellem ukoll ma' Christopher Borch, illi huwa l-fiduċjarju ta' The Classic Fiat 500 Group Malta, u flimkien ma' Noel Fsadni, illi huwa l-President ta' Malta Moto Guzzi Club. Il-Lions Club il-Fera ta' Malta tal-imdina organizzaw del car show fejn it-tema kienet il-vetturi Italjani, il-Vespa, il-Moto Guzzi u l-Club tal-Fiat 500. U għatajja biex niltaqgħu nagħmlu relationships il-qoddim, però fl-istess ħin ngħinu għan nobli bħal Caritas. X'tista' tagħmel aħjar fil-ħajja milli tkun ġenerus lejn ħadd ieħor, għalhekk ninġabru hawnhekk. Barra il-passjoni għaż-żewġ roti li għall brand tal-Moto Guzzi, nagħmlu wkoll events filantropiċi, jew ġbir ta' flus, jew ġbir ta' affarijiet materjali li jingħataw il-xi NGO jew xi ħaġa tipprova taqqat is-sabiħ u li tieħu gost tagħmel ma' xi ħaġa li hija tajba wkoll u tieħu gost mod ieħor. Intant din il-wirja li seħħet matul il-jum tal-ħadd tat l-opportunità lil pubbliku sabiex jaraw u jaduraw eżibizzjoni ta' karozzi u muturi Taljani.